Sal-bidu ta' dan ix-xahar il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-ġdida KM Malta Airlines kellha ma' 370,000 booking, l-ekwivalenti għal medja ta' 4,000 booking kuljum. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana f'diskors fil-Parlament fejn qal li dawn in-numri huma inkoraġġanti għall-linja nazzjonali tal-ajru ġdida li se tibda topera mill-31 ta' Marzu li ġej minflok l-Air Malta. Il-Ministru Caruana sostna wkoll li seat load factor minn meta tibda topera l-kumpanija ġdida s'Ottubru li ġej diġà hu ta' 30% mimli. Il-Ministru Caruana sostna wkoll li bħalissa għaddej il-proċess li jkun hemm ftehim minn barra dawk li diġà saru mal-ħaddiema ta' din il-kumpanija ġdida f'kull livell. Sintendi min-naħa tagħna nkomplu nagħmlu l-almu tagħna sabiex din il-kumpanija l-ġdida tal-Ajru Nazzjonali, iva, Sur President, tkun tista' taqdi l-ħtiġijiet tal-pajjiż, però kif dejjem tennejt b'mod u maniera wkoll illi tkun tagħmel sens f'dak li għandu x'jaqsam pjan li huwa bbażat li jagħmel profit. Sa dan it-tant rapport tal-Bank Ċentrali li sar mill-ekonomista Kerzant u ppubblikat fl-aħħar jiem faħħar l-istrateġija li qed tintuża għal din il-linja nazzjonali tal-ajru. Intqal kif il-linja nazzjonali tal-ajru ġdida se żżomm il-konnettività mal-akbar ajruporti fil-kontinent Ewropew u anke se tkun b'saħħitha għal connecting flights għal kontinenti oħrajn. L-ekonomista Kerzant innota l-istrateġija politika l-ġdida li qed tħalli riżultat tajbin ħafna għafolja naqset id-destinazzjonijiet li se jkollha din il-linja nazzjonali tal-ajru. Fil-fatt fil-perjodu fejn l-inqas jiġu turisti matul is-sena f'Novembru u Diċembru s-sena l-oħra għaddew rekord ta' passiġġieri fl-ajruport aktar minn 900,000 persuna. Dan flimkien mat-tattika li jinżammu l-aktar destinazzjonijiet importanti li jimlew iżjed il-postijiet abbord l-ajruplani tal-linja KM Malta Airlines. Dan fl-istess ħin li l-Mittjar Malti qed ikompli jilqa' għall-iżviluppi b'investiment multimiljonarju biex isaħħaħ u jtejjeb l-ewwel post li fih jaslu t-turisti.